Wara li l-erba li għadda l-membru parlamentari Marlin Farrugia ippreżentata abbozz fil-Parlament li sejjaħ għad-dekriminalizzazzjoni tal-abort f'Malta, il-Partit Laburista ħareġ stqarrija vaga li bija wera biċ-ċar li għadu ma ħax pożizzjoni konkreta dwar dan is-suġġett tant sensittiv u importanti għal pajjiżna. Affaċċjati bil-mistoqsijiet ta' Net News dwar dan is-suġġett, il-Ministri deru skomdi ferm iwieġbu. Mhux kwistjoni wieħed favur u kontra hija kwistjoni li hija diskussjoni li għamet. Inti bħala membru parlamentari taqbel favur jew kontra l-abort? Jiena kont parteċipi fil-laqgħa tal-bieraħ li kienet laqgħa illi kienet waħda pożittiva, tkellimna miftuħa, kulħadd qal il-femiet tiegħu. Bil-Ministru Evarist Bartolo jaħrab mill-mistoqsija li għamilnilu. Desiree Grek għal Net News.